Il-kandidati Laburisti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Miriam Dalli u Clint Camilleri kienu tal-istess fehma li Għawdex għandu jkun indirizzat bħala gżira separata. Dan intqal waqt dibattitu f'Għawdex li sar mill-League of Young Voters fil-jum tas-Sibt. Miriam Dalli temmen li Għawdex jista' biss jilħaq il-massimu tiegħu billi ma jkunx indirizzat bħala estensjoni ta' Malta, filwaqt li Clint Camilleri saħaq li permezz hekk il-problemi u l-isfidi ta' Għawdex jistgħu jkunu diskussi aħjar. Rigward l-aċċessibilità bejn Malta u Għawdex, Miriam Dalli qalet li hemm bżonn inħarsu lejn politika li tippjana fuq medda twila ta' snin. Dwar dan Clint Camilleri fakkar kif il-gvern preżenti beda mill-ewwel jaħdem biex Għawdex ikun ferm iżjed aċċessibbli permezz ta' diversi miżuri. Dalli tkellmet ukoll dwar il-ħtieġa ta' Uffiċċju Reġjonali tal-Istatistika f'Għawdex, uffiċċju li joffri informazzjoni u statistika speċifika għal Gżira Awċija. Hija appellat ukoll għal komunikazzjoni kontinwa fejn membri parlamentari Ewropej iżommu lil familji Maltin marfa dwar ix-xogħol li jkun qed isir u dwar kif dak li jiġri fil-Parlament Ewropew jista' jaffettwa l-ħajja tal-Maltin u l-Awċin ukoll. Intant Clint Camilleri spjega kif permezz ta' iżjed aċċessibilità Għawdex jista' jkun iżjed attrajenti fis-settur tal-informatika u appella għal IT cable ieħor bejn iż-żewġ gżejjer ħalli kumpaniji tal-gaming ikunu jistgħu jinvestu fil-Gżira Awċija wkoll. Preżenti għad-dibattitu kien hemm ukoll il-Ministru ta' Għawdex Anton Refalo fejn min-naħa tiegħu appella biex iż-żgħażagħ rispettivament minn liema sfond politiku jkunu ġejjin minnu isemmaw il-preokkupazzjonijiet, l-idejat u l-viżjoni tagħhom quddiem dawk li potenzjalment ser ikunu qed jirrappreżentawhom fl-Unjoni Ewropea.